تايم هي تي تروتال اكسبيشن اللي هتبقى لسه هناك. التايتل هل لقيته مفتوح مش داك اللي يكون ينتربرت تحكي فريد funny how time flies, funny how time changes us وكتر بيرسونالي داك اللي يكون فتش فيه النفسه. L-artist Paul Caruana u l-kuratur Joseph Aġus innaqtu flimkien sabiex iwaslulna Funny How Time. Wirja ta' xogħlijiet bl-akwarelli imtella f'Gallerija tal-Arti f'Taqali. Il-kunċett huwa għalija kien perjodu tal-transition biex ngħidlek bejn xogħol u l-pensjoni. U ħdimt dak li ħassejt. M'hemmx tema partikolari fija, mhux pass bħalma nagħmel is-soltu li ħassejt li kelli nagħmel għamiltu. L-ħsieb tagħha huwa ovvjament li l-ambjent li tlifna. Ħafna mill-xogħol tiegħi huwa bbażat fuq ħajti, tfulieti, anke llum. Imma mhux marbut kif ngħid. Tema partikolari li ngħid naqgħodhom kollha, kull waħda jaħseb differenti mill-oħra. Nuża l-widium ta' water colors, xi waħda sabiħ ħafna. Tidher il-bjuda tal-karta minn taħt. Hemm huwa komdu għalija, għax hawn min jgħid diffiċli ħafna biex tuża għalija huwa komdu immens. Plassek huwa xi niddejjaq nista' wara kollox. Ma mhux bħal żejt irid inħalli ħin xef, irid inħalli kollox fejn hu dan, sta nippakkjaw niżbarazza dak il-ħin. Waħda mix-xogħlijiet li għandi it-title tagħha huwa Manual Island Here We Come. Dama ta' konna żgħar 13-14 sena, il-belt kienet differenti milli llum. Ix-xtajta kienet tista' tgħid tagħna, ta' tfal li konna grupp, konna nintaqgħu grupp fuq il-blat. Sa nagħmlu, laqna faċċata, naqsmu għall-faċċata, jew Manual Island jew Tinja. Jew kellha Tinja mbagħad għal Manual Island u mbagħad għall-belt, għall-pitch tal-belt. Kien tkun avventura għax konna nevitaw id-dajjes li kien joħorġu ġuli anke l-vapur ta' għawdex, l-envi għawdex. Però llum ma tagħmilix. Li jimpinġi dejjem kienet ġo fija, jiena ma bdejtx il-bira, jiena ma ta' kont żgħir ħafna. U kien l-uniku passatemp li stajt nagħmel fejn konna noqgħdu meta konna żgħar kien post żgħir anke llum tgħid m'għandna xi villa. Huwa mod kif nesprimi ruħi. Jien ma tantx ina tajjeb biex nitkellem u dan ma x-xogħol tiegħi nħossu li jitkellem għalija. Issa challenges ħafna. Jiena tlift il-missieri kelli 16 sena u kelli noħroġ naħdem biex naħdem għalhom jew nħut għax kienu żgħar minni. Indum kemm indum ix-xogħol mit-tnejn sa s-sibt, s-sibt sa 8. Indum kemm indum ix-xogħol xi nimur id-dar irid impinġi. Xi nimur id-dar irid impinġi. Challenges issibu kif konna fis-sitwazzjoni tagħna biex nixxi ktieb irid nagħmel wieda. Biex nixxi pinzell irid nagħmel wieda biex tmantni erba' minn nies mill-paga tiegħi biss. Kienet xi vuole dak iż-żmien. Illum għandi li rritu li jogħġobni, ma nippreferi dak iż-żmien, ma ta' ma kelli xejn kon naħdem iktar bil-qalb.